Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Qed titlaqqa f'pajjiżna disa' konferenza tal-Ministri għall-Edukazzjoni mill-Ewropa u l-Asja, magħrufa bħala ASEM Education Ministers Meeting. Din il-konferenza mifruxa fuq jumejn qed tiddiskuti diversi suġġetti marbutin mat-tema ċentrali Leaving No One Behind. Fl-ewwel jum tagħha l-konferenza ffukat fuq l-appoġġ ta' rilevanza tal-edukazzjoni madwar id-dinja biex dan is-settur mhux biss jipprovdi opportunitajiet liż-żgħażagħ imma jipprovdi wkoll opportunitajiet għall-innovazzjoni u tkabbir u l-iżvilupp tal-kapital uman. Għanijiet li jistgħu jintlaħqu biss bit-tisjieħ tal-kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi kollha. F'messaġġ tal-okkażjoni il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima saħaq kemm din konferenza li se tagħti opportunità għal riflessjoni wkoll biex ikun hemm tibdil ta' idejat dwar kif is-settur edukattiv jista' jservi ta' aġenda l-bidla u enfasizza li kulħadd għandu jiffoka biex niżguraw li t-tfal, iż-żgħażagħ u l-adulti kollha ikollhom l-opportunità li jiksbu l-ħiliet u l-attitudnijiet meħtieġa biex ikunu ċittadini attivi. Ma' One News il-Ministru tenna li flimkien ma' pajjiżi oħrajn għandna nġeddu l-valuri komuni u nkomplu bil-ħidma tagħna għall-viżjoni li dwarha naqblu l-kol kemm aħna li l-edukazzjoni tista' u għandha sservi bħala għodda għal ġid komuni. Nassiguraw li id-diversi pajjiżi li ħadu sehem din il-konferenza jagħtu aċċessibilità l-edukazzjoni ta' kwalità u fuq kollox kif bħala sistemi edukattivi li huma differenti mhumiex identiċi imma jridu naħdmu id fit sabiex narfu s-saħħa ta' xulxin u iva naraw li s-sistemi edukattivi tal-pajjiżi tagħna ikunu tali illi kapaċi jilqgħu għall-isfidi illi ġib dinja li qed tinbidel b'mod kontinwu dawk l-isfidi nibdluhom f'opportunitajiet.